Il-Prim Ministru Robert Abela baqa' ma talabx lil membri tal-kabinett tiegħu sabiex jagħmlu dikjarazzjoni dwar jekk mhix huma jew le il-politiku li semmew kemm l-aħwa De Giorgio kif ukoll il-Koħħu, politiku li huma saħqu li kien implikat f'reat kriminali li seħħ numru ta' snin ilu. It-tnejn wara nofsinhar Net News staqsal il-Ministru Bajrin Kamilleri dwar dan, iżda baqa' jaħrab mill-mistoqsija tagħna. Naħseb illi kien hemm deputat tal-Partit Nazzjonalista stess. Dak id-deputat però hemm libel il-qorti, ġifieri tingħata mill-qorti issa. Inti saqsejt il-mistoqsija jiena xogħli huwa li wieġbek. Dan juri li għal darb'oħra l-Prim Ministru Robert Abela qed jonqos milli jieħu deċiżjoni dwar dak li qed jissemma fil-qorti u anke mill-proklami li jintalbu, ċewwe li hemm Ministru li allegatament ħasem f'biċċa xogħol ta' kriminalità organizzata. Mix-xhieda li kien tal-Koħħu fil-qorti għaddew diversi ġimgħat u l-poplu Malti wawċi għadu qed jistenna pożizzjoni konkreta min-naħa tal-Prim Ministru dwar dan id-delt il li ħatem fuq il-kabinett tiegħu. L-aħwa De Giorgio għamlu talbiet lill-President tar-Repubblika sabiex jingħataw maħfra presidenzjali ħalli jagħtu l-informazzjoni kollha illi għandhom in konnessjoni mal-qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja u ma' delitti oħra illi seħħew fil-passat, talba li ġiet miċħuda.